Pal da żmien sena ilu, eluf ta' persuni minn madwar id-dinja jingħaqdu fl-isfida tal-Ice Bucket bil-għan li jinġabru fondi għall-kura tal-kundizzjoni neurologika ALS. Għal Bjorn Formosa iżda d-doċċa kiesha waslet eżattament sena wara meta ħal aħbar li din il-kundizzjoni ġiet fuqu. Kindi kollok 28 sena ovvjament ikollok setta' penijiet ta' proġetti li ħa tagħmel quddiem fil-ħajja. Ovvjament dawk titfaħħom daqsxejn fil-ġemp u tista' tja prijoritajiet ġodda għal mod kif inti ħadd affrontar il-ħajja tiegħek. Li ALS ġiet fuq Bjorn bħal sajjetta fil-bnazzi, ħajtu nbidlet mil-lejla għan-nar. L-affarijiet l-aktar bażiċi li kien jagħmel fir-rutina ta' kuljum bħal sempliċement jaħseb snienu saru diffiċli. Ifni fil-bidu bdiet b'affarijiet li kienu quite mild tipo tħoss affarijiet li tagħmel normalment tagħmelhom daqsxejn iktar diffikultà. Iktar maddew ix-xhur il-ħaġa bit progressa iktar u affarijiet jinnaf bħal ma titlettarex pereżempju saru iktar problematiċi tipo saqajk. Nervituri ma tħassom daqshekk u allura biex tagħmel pass siba l-aktar diffiċli. Li ALS hija kundizzjoni neurologika li tiggrava jum wara lieħor. Il-muskoli tal-ġisem imorru lura u l-abiltajiet normali jitnaqru ftit. Pazzjent li ALS ma jiex aktar minn perjodu ta' bejn sena u ħames snin minn meta jiskopri l-marda. L-ewwel ġimgħat kienu daqsxejn diżastrużi tipo mhix persuna esprimi lili nnifsi emozzjalment mod. Da' sekar pro stil t-spicċa t-tikpi, ovvjament, għax tara l-futur tijak, ovvjament, ġej ħesren fizmin qasir. Bjorn b'kurat ċeleb il-biza u sab sens ġdid fħajtu. Inut li toqgħod titbikem fuq xi ħaġa li finalment meta nċemm soluzzjoni għalija, allura aħjar psikoloġikament tipo tqajjem bilek innifsek u tipprova tagħmel toħroġ ħaġa pożittiva minnha. Bl-appoġġ ta' ħafna persuni fosthom tal-President Mary Louise Coleiro Preca, Bjorn waqqaf il-Fondazzjoni ALS Malta. Ma' TVM spjega li l-Fondazzjoni għandha lagħna ewlieni li ġġib flimkien professjonisti b'esperjenza fin-newroloġija u li tagħti spinta lill-programm ta' riċerka dwar kundizzjonijiet newroloġiċi li qed isir fl-università. Il-Fondazzjoni trid tqajjem għarfien dwar il-kundizzjoni u tgħin lil dawk li għaddejjem minnha biex ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Ftuħ ta' il-fondazzjoni issa hija ddedikat bruħi u ġismi u super motivat li dil-ħaġa sir suċċess u rrid li issa l-aħħar enerġija li jkolli dil-ħaġa verament kun suċċess u tajnuna min ħaj jgħaddi minn il-problema. L-isfida tal-Ice Bucket li minna s-sena l-oħra nġabru aktar minn 105 miljun euro għall-Assoċjazzjoni Dinjija tal-ALS se tibqa' ssir kull sena f'Awwissu sakemm tinstab kura. F'Malta bl-inizjattiva tal-Fondazzjoni ALS Malta se ssir fuq livell nazzjonali il-ħamis li ġej f'Taġbiex.